F'Malta jkun hawn ma' 700 każ ta' vjolenza domestika fis-sena u dawn apparti dawk il-każijiet li jibqgħu ma jiġux rappurtati. Dettalji dwar dan ingħataw f'konferenza tal-aħbarijiet li saret bitħejjija għal Jum Dinji kontra l-Vjolenza Domestika ta' nhar is-Sibt 25 ta' Novembru. Fil-konferenza tal-aħbarijiet fil-Parlament li kienet organizzata mill-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali ingħataw dettalji dwar il-qagħda tal-vjolenza domestika f'Malta, fejn is-sena li għaddiet kważi 98% tal-każijiet ta' vjolenza domestika rapportati kienu fuq nisa. Roberta Aġus mill-Fondazzjoni spjegat lil Net News normalment min iwettaq din il-vjolenza li tista' tkun kemm fiżika kif ukoll psikoloġika. Il-maġġor parti hemm il-partner tagħhom jew mill-raġel tagħhom jew inkella minn irġiel oħra fil-ħajja tal-persuna. Qed ikollna wkoll inċidenza għalkemm għadhom forsi ftit qegħdin jitkellmu in a gay relationship ikollna wkoll barranin li jersu lejn is-servizz tagħna u allura tajjeb li dawn anki forsi minoranzi jibdew jitkellmu fuq is-sitwazzjoni li qed jgħixu fiha. Tkellimna wkoll dwar l-ar każijiet ta' vjolenza domestika. L-ar każ meta jkun hemm riski kbar enormi ta' ħajja u mewt fejn persuna tant qed tibża tgħix f'dik id-dar illi il-persuna l-oħra tkun ħatoqtolha. Pereżempju hemm armi fid-dar u qed jiġu threatened il-persuna b'qtil qegħdin iżommu arma taħt l-imħadda pereżempju allura nistgħu nimmaġinaw l-ammont ta' trauma illi jkun hemm f'dawn il-każijiet u f'dawn il-każijiet ħafna drabi jkunu ilhom jgħixu f'din is-sitwazzjoni ta' abbuż. L-Speaker Angelo Farrugia sejjaħ għal aktar leġiżlazzjoni kontra l-vjolenza domestika waqt li nnota kif 55% tan-nisa kollha xi darba għaddew minn esperjenza ta' vjolenza domestika. Waqt il-konferenza ġie spjegat ukoll li qed jiżdiedu r-rapporti ta' vjolenza domestika minn tfal fuq il-ġenituri tagħhom stess. L-istess konferenza kienet indirizzata wkoll mid-deputat Speaker u deputat tal-Oppożizzjoni Claudette Buttigieg illi tkellmet dwar 3 punti importanti fid-diskussjoni dwar dan is-suġġett. L-importanza li nħarsu l-tfal imma wkoll li qegħdin bdejna naraw it-tfal bħala perpetrators huma wkoll hija xi ħaġa xokkanti għall-aħħar. L-importanza illi min jikkommetti l-att vjolenti jieħu pena xierqa li tirrifletti verament il-gravità ta' din il-vjolenza, imma fuq kollox l-impenn politiku. Dwar dan il-kellima kollha qablu li l-impenn politiku għandu jkun akbar b'liġijiet aktar effikaċi u effettivi fil-ġlieda kontra il-vjolenza domestika.